Il-gvern qed jibdel il-pajjiż billi jwettaq ir-roadmap li ħadd ieħor kien jgħid li ma tistax titwettaq. Kien dan il-messaġġ ewlieni tal-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia f'attività politika l-ħadd u fost l-ikbar eżempji ta' twettiq ta' din ir-roadmap hemm il-qasam soċjali. Farrugia fakkar kif il-gvern biddel ir-rotta tad-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali għax filwaqt li baqa' jgħin lil vulnerabbli daħħal ukoll inċentivi biex persuna jirnexxilha toħroġ mir-riskju ta' faqar u esklużjoni soċjali permezz tax-xogħol. Fakkar ukoll fir-riforma fil-pensjonijiet illi saret mingħajr ma żdiedu l-bolla jew l-età tal-irtirar u stqar li l-gvern għaraf ukoll il-problema tal-kiri u għalhekk irdoppja l-għajnuna ta' sussidju fil-kirijiet. Id-deputat Deo De Battista rrimarka kif pajjiżna għaddej minn żmien storiku fejn minkejja l-popolazzjoni ta' anqas minn 9 miljun ruħ qed jippresedi laqat li jolqtu 500 miljun persuna. Stqarr ukoll li dan huwa żmien storiku għax din is-sena pajjiżna se jibda jgawdi minn produzzjoni ta' enerġija nadifa iċċertifikata mill-Kummissjoni Ewropea. Biex bekk anke f'dan is-settur dak li ħadd ieħor kien isejjaħ rafa inbidel f'realtà u mudell għall-Ewropa. De Battista tenna li sirna ewlenin fi drittijiet ċivili u fil-ħarsien tad-dinjità umana bl-Ewropa saret ħares lejna biex titgħallem. U ma naqasx milli jitkellem fuq ix-xogħol fejn fakkar li pajjiżna huwa l-pajjiż bl-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea bl-ikbar numru ta' nisa fid-dinja tax-xogħol u b'rekord ta' nies bi bżonnijiet speċjali li qed jaħdmu wkoll.